ta' xitwa ġewwa Betlem f'kesħa kbira f'ħarni ftuħ. Daħlet u jildet jiben qalbi l-bejhem li jisaħlu. Ditlom f'qajra Marija u Ġesu dik it-tarbija. Huwa ġie mis-sema fostna ħalla l-kobor ħalla il-ġid. fil-faqar fih tbatina rrid jinħek bala wasit. Qalbi l-foqra u li misejknin ma'hom kien Ġesu ħanin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżħu t-l-ewwel nixtieqilkom il-koll l-għodwa tajba. Għad li forsi jeżisħuti fid-djar tagħna bdejna inżarmaw it-tiżjien tal-miliet. Il-Knisja għadha fi żmien il-miliet. Il-festa li ġejja l-ħadd li ġej, il-Magħmudija tal-Mulej, tagħlaq dak li ngħidulu żmien tal-miliet u tiftaħ ukoll iż-żmien ta' matul is-sena. U allura għadna f'dan iż-żmien li fih Ġesu qed juri lilu nnifsu lid-dinja, juri minnu lienna. Ejjew għalhekk nitolbuh il-Ġesu jenna ħalli niftħulu qalbna biex narfu li aħna għandna bżonnu fil-ħajja tagħna, li mingħajru l-ħajja tagħna hija u tibqa' vojta biex hekk tablaq nixtiequh u nħalluh jgħammar ġewwa fina. Nitħejjew għal din l-Ewkaristija billi fiskiet ta' qalbna b'umiltà nitolbu maħfra lil Mulej. Int ħanin bil-bosta ma' kull min isejjaħlek Mulej ħniena. Int kollok tieba mal-midinbejn Kristu ħniena. Int avukat tagħna quddiem il-Missier Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħ oħtna Sophie Korsher. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, inti wrejt permezz ta' kewba it-twelid tas-Salvatur tagħna. Atina l-grazzja li narawh dejjem aħjar bil-għajnejn ta' ruħna, ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, min hu dak li jeleb lid-dinja jekk mhux min jemmen li Ġesu hu l-Iben ta' Alla. Dan huwa dak li ġie bl-ilma u d-demm, Ġesu Kristu, mhux bl-ilma biss, iżda bl-ilma u d-demm. U l-Ispirtu hu li jixhed, għax l-Ispirtu hu l-verità. Tlieta huma dawk li jiġdu, l-Ispirtu, l-ilma u d-demm, u t-tlieta jaqblu fix-xhieda tagħhom. Jekk aħna nilqgħu x-xhieda tal-bnedmin, ix-xhieda ta' Alla hija aqwa. Din hija xhieda li Alla jagħti dwar Ibnu.
U min jemmen lill-liben ta' Alla għandu din ix-xhieda fih innifsu. Iżda min ma jemmenx lill-Alla ikun igiddeb lill-Alla għax ma jkunx jilqa x-xhieda li Alla jagħti dwar ibnu. U x-xhieda hija din li Alla tagħna il-ħajja ta' dejjem u din il-ħajja tinsab f'ibnu. Min għandu liben għandu il-ħajja, min m'għandux liben ta' Alla ma għandux il-ħajja. Dan ktibtu lilkom li temnu fl-isem tal-liben ta' Alla biex tkunu tafu li jintom għandkom il-ħajja ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Faħħar il-Alla tijek Sion u isaħħaħ l-istanek ta' bujibek u jbirek ġewwa fik l-ulidek. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. U iqiegħed fi sliem it-trufijiet ta' artek u lilek blaħjar qamħ ixebħek u jibgħat fuq l-art il-kmand tiegħek bil-ħeffa tiġri il-kelma tiegħu. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. U ixandar kelmtu lil Ġakob il-liġijiet u d-digriti tiegħu lill-Iżrael ma għamelek ma ebda poplu lil ħadd ma għarra fid-digriti tiegħu. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Ġesu xandar l-Evanġelju tas-Saltna u jfejja kull xorta ta' Mart fost il-poplu. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. Darba Ġesu kien qiegħed f'belt u kien hemm raġel marid sewwa bil-lebra. Kif ra lil Ġesu mar u nxteħet wiċċu fl-art qudiemu jitolbu u jgħidlu: Mulej, jekk trid tista' tfejjaqni. Ġesu mett idu fuqu, messu, u qallu: Iva, irrejt, kun imfejjaq. U minnu fih il-lebra marritlu. Ġesu widbu u qallu: Qis li ma tajt xejn lil ħadd, iżda mur uri ruħek lil qassejs u għamel offerta għal fejqan tiegħek kif ordna Ġesu biex hekk tagħtihom xhieda li inti fiqt. Il-fama tiegħu bdiet aktar tixteret u fulu l-kbar ta' nies kienu jmorru biex jisimgħuh u jfejjaqhom mill-mart tagħhom. Iżdu kien ifittex x'imkien imwarrab u jinġabar fit-talb. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. L-Evanġelju eżisħuti huwa dejjem ħanejdu hekk affaxxinanti anke mill-punto di vista sempliċement uman, ovvjament huwa ħafna iżjed minn hekk. L-Evanġelju tal-lum għalija eżisħuti narah bħala mument importanti fl-istorja tal-bniedem tafux. Forsi għalina l-qegħdin ngħixu fl-2022 ma nistgħu qatt nifhmu biżżejjed l-impatt ta' din il-ġrajja fil-ħajja ta' Ġesu. Ma l-ewwel ħaġa għandna wieħed lebrus li fi żmien Ġesu ma kienx hemm kura għal marda ħal-lebra, kienet marda tant li tkexkxu l-bniedem li min kien marid bil-lebra kien ikollu jmur joqgħod fil-kampanja għalih waħdu ġo xi jar. Jekk jara lil xi ħadd riesaq lejh jgħajjat mill-bogħod imniġġes biex ħadd ma jersaq lejh. Aħna forsi llum ma nistgħux nimmaġinaw id-tbatija fiżika minħabba l-marda li kellhom dawn in-nies. Id-tbatija psikoloġika jħossuhom iżolati imwarbin minn kulħadd. U d-tbatija anke spiritwali
Għaliex ħafna nies kienu jiġġudikawhom bħala letteralment misħutejn minn Alla ta' kastejk tad-dnub tagħhom jew tal-antenati tagħhom dawn in-nies. Ħaġa terribbli. Jiġifieri araw l-ewwel nett jolqotni ħafna il-pass ta' kuraġġ kbir li jagħmel dan ir-raġel. Nimmaġinaw li libes tatta tajjeb biex ħadd ma jinduna biex daħal fil-belt u jiltaqa' ma' Ġesu. Riskju anke għalih ta' u jersaq lejn Ġesu jgħidlu dik is-sentenza tal-għaġeb. Mulej jekk trid tista' tfejjaqni, tafu xi tfisseru? Qed jgħidlu jiena nemmen li dak li l-mediċina tad-dinja kollha ma tistax tagħmel int tista' tagħmlu. F'kelma waħda qed jgħidlu inti Alla ta' mhix sajt eżisħuti xi stqarrija ta' f'idejk. U Ġesu waraw x'jagħmel, Ġesu mett idu fuq u messu mhux talli ma ħarabx u dbiet. Mett idu fuq u messu u qallu iva irrejt kun imfejja. Jiena għalija eżisħuti dakinhar l-istorja tal-bniedem inbidlet. Mela minn storja fejn l-bniedem ma'kus, l-bniedem marit, twarbu, tqisu żvantaġġjat, tikkundannah. Saret storja fejn min ta' bil-ħaq iħobb l-Alla, irid jersaq lejn il-batut, irid iħobb il-batut. Irid jaraf min huwa mwarrab u janqu miegħu u qisu ħanejtek grazzja minn Alla eżisħuti. U nafu x'ġara mbagħad. Dan tfejjaq bdew ħafna jersqu lejn Ġesu. Eżisħuti il-marda tal-lebra fl-Evanġelju mbagħad tfisser mela kif il-marda tal-lebru xek tagħmel ħsara fiżika hekk id-dnub jagħmel ħsara spiritwali kbira fuqna. Jiġifieri il-marda tal-lebra saret simbolu tal-effett ta' dnub fuq ir-ruħ tagħna. Naħseb il-kol kemm aħna xi darba jew oħra esperjenzajna il-ħsara li jagħmel f'ħajjitna dnub. Irridu nkunu boloħ biex ma naċċettawx dejn. U forsi dawk ħutna li sfaw vittma ta' xi addiction u xek, ta' xi drawwa li ntrabtet magħhom u għamlitilhom ħafna ħsara jifhmu ħafna iżjed dal-Vanġelu tal-lum. Kemm għandna bżonn il-kol kemm aħna ta' ikollna dik il-fidi ta' dan ir-raġel. Nersqu lejn Ġesu b'fidi kbira. Nagħmlu ħilitna kif għamelu. Li ħareġ mill-kampanja resaq lejn Ġesu b'riskju tiegħu nnifsu, ħa deċiżjoni mela u għamel ta' fidi f'Ġesu. Kemm għandna bżonn nitalmuha bl-amment hekk u niftakruha din is-sentenza u lil mulej ta' sekwejt fidi kbira ngħidulu mulej jekk trid tista' tfejjaqni. Niftakru eżisħuti Alla ma jrid il-ħadd skjaf ta' dnub. Alla jridna bnedmin liberi, mhux esternament biss ta' dak li x'kien ħaġa, liberi minn ġewwa, liberi f'qalbna. Alla jrid illu liedu iħossu l-ferħ u l-paċi li hu biss jista' jagħtina. Għalhekk nitolbuh bil-qalb il-mulej illum, nitolbuh jenna ħalli l-ewwel nett nirrikonoxxu in-nuqqasijiet tagħna, dnub tagħna, u t-tieni b'fiduċja kbira nersqu leħ u nistqarru l-fidi tagħna fih u li hu biss jista' ifejjaqna mill-mart spiritwali tagħna. Mu bil-wieqfak jogħġobkom? Ħuti Jeżis il-mulej Ġesu der fid-dinja biex ifejjaq lill-bniedem maritu dajjef fir-ruħ u fil-ġisem. Nitolbuh ifejjaq lilna mill-ġrieħi ta' dnubietna fil-waqt li ngħidulu mulej ħniena, mulej ħniena. Biex il-Knisja tidher bħala strument ta' salvazzjoni u fejqan għal kull bniedem li jfittex il-verità li ġabilna Kristu. Nitolbu mulej ħniena biex il-paċi u l-imħabba li xxandru fit-twelid ta' Kristu jgħinu lill-bnedmejn biex jirbħu kull gburija, egoizmu u firda. Nitolbu mulej ħniena biex il-lebrużi u dawk kollha li huma morda u ma għandhomx mezzi biex ifiqu
isibu appoġġ dejjem akbar mill-komunità internazzjonali u mill-ħidma volontarja ta' bnedmejn ta' rida tajba nitolbu mulej ħniena biex aħna nikbru fil-fidi f'Ġesu Kristu, ngħixuha bil-qawwa tal-Ispirtu li jqaddisna fis-sagramenti nitolbu mulej ħniena. Inkomplu nżidu t-talb tagħna nixtieq il-mulej nitolbu biex jagħtina xita hekk tal-art kif kienu jgħidu missirijietna li artna teħtieġ u ngħidulu grazzi tax-xita li tagħna. Nitolbuh jaħlisna mill-pandemija, nitolbuh fuq kollox biex jenna ħanarfu l-kruwa ta' dnub u nfittxu nersqu leħ biex jaħlisna minnu. Nitolbu għal ħutna kollha li jinsabu forsi vittma ta' xi addiction biex imulejja tihom il-kuraġġ u jemnu li bil-qawwa talla bil-qawwa ta' Ġesu jistgħu jirbħuha. Bil-qalb insellem lil dawk kollha li jsegwu dil-quddiesa permezz tal-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali differenti. Nixtieq niftakar b'mod speċjali f'ħudna l-anzjani, il-murda, persuni b'bżonnijiet speċjali, dawk kollha li jieħdu ħsiebhom u dawk kollha nixtieq nagħmel enfasi fuq din li bħalissa iħossu l-bżonn tat-talb għal xi raġuni jew oħra, iħossu forsi il-bżonn ta' Alla. Ejjew fiduċja kbira kemm aħna fis-santwarju, kemm dawk ħutna li jinsabu ma' qudiem magħna nieqfu ftit momenti ta' skiet u l-mulej nofrulu l-qalbna, nofrulu t-talba personali tagħna. Mulej Alla tagħna, kattar fina l-fidi fejk biex nitfejqu mill-mart spiritwali tagħna u nissaffew bid-demm ta' ibnek Ġesu Kristu li fdiena inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Jismewiet jixdu l-kopor bil-ħnina tal-mulej li sar bħalna l-bnedmin. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Li minna jxandar jisseb tal-latana. Lubna jrodu bil-ferħ imaw ħajr. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Il-mulej ħares lejna u ħasrilna lajb tal-ħtija li sibna fidnu. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier jista' kollox. Fil-ħnina tiegħek mulej ilqa l-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu f'dawn il-misteri qaddisa tas-sema dak li nistqarru b'fidi minn qalbna bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom nerfew qlubna l-fuq nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għax inti dawwalt il-ġnus meta wrejthom fi Kristu il-misteru tas-salvazzjoni u bid-dera ta' ibnek fostna bħala bniedem li jmut int fejjaqtna bis-sebħ ġdejt
tal-ħajja tiegħu li qatt ma tintemm. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda: Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smawijiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawijiet. Għaddejs tas-sewwint mulej, int lajn ta' kull dusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjenata biex minn raj ħibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom wal bnedmejn kollha għal maħfra ta' dunubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ma speċjali llum qegħdin nitolbu għal ruħoħtna Sophie Korsher. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini Mqazza, Omm Alla u Omm tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema u ikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet
aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu għax tiegħek jassaltna. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u laqda li jint trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu Ġesu li jneħħid nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejja. Ġisem ta' Kristu jħarisni. Dem ta' Kristu jħarisni nħajja ta' dejjem. Ninni la tibki xizjed, ninni Ġesu bambin. Ħalli nalbiki, għax aħna midimmin. Ejjew ya anġli mis-sema mija mija, taraw lil min ħalaqkom bambin ġewwa l-fisqija. Ninni la tibki xizjed, ninni Ġesu bambin. Ħalli nalbiki, għax aħna midimmin. Ejjew taraw bajnejkom lill-Alla kbir tal-ħnina, bambin sabiħ u ħelu ili niġu bennina. Ninni la tibki xizjed, ninni Ġesu bambin. Ħalli nalbiki, għax aħna midimmin. Ejjew wara, jaf kem faqar f'kem dbatija, is-sita kollox twiled bina Alla il-Messija. Ninni la tibki xizjed, ninni Ġesu bambin. Ħalli
Ejjew eżis ħut inselmu l-misteru ta' Alla magħmul bniedem għalina kif għallimna l-qaddis tagħna San Ġorġ Preka. Umu bil-wieqfa u bil-qalb ngħidu liben tal-Alla sar bniedem, glorja lill-Missier u lill-liben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. U Alla inti tqarribna lejk bis-sem li tatina fis-sagrament tiegħek, kabbar fi qlubna il-frott tal-qawwa tiegħu biex waqt li nirċievu dan id-don minn għandek bih stess nitħejjew tajjeb għalih bi Kristu siedna. Kemm tkun ħaġa sabiħa nibdew dil-ġurnata wkoll il-quddies għall-ewwel nett u ngħidu issa 3 Ave Marijiet f'ġieħ 3 ijiem li l-ġisem tomna dan fil-qabar kif talbitna omna stess minn dan is-santwarju tagħna. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallit id-dinja mingħajr teba, il-mulej magħkom. Ibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nixtieqilkom ilkoll il-ġurnata tajba. Slatelli ġejjin bir-rigali mogħlijin min trid twila il-bogħod ħafna wara l-kewba mexjin. Betlem twieled Ġesu bambin, deb jinġibt milli iżjed fin. Għaliex inti resedani ta' sema u tal-art.